Il-Perit kien gburi bl-għolja tal-Ħelsien mhux biss waqt ħajtu, iżda rid li jibqa' mfakkar għalih anke wara mewtu. Kienu dawn il-kliem li ħarġu minn fom Angelo Zara, ex-kap tal-garaxx tal-Gvern, li ħadem mill-viċin ħafna tal-ex Ministru Laburista Lori Sant. Fid-dawl tal-5 anniversarju mill-mewt tal-ex Prim Ministru ta' Malta u mexxej tal-Partit Laburista, il-Perit Domingo Mintoff, Angelo qalilna kif ix-xewqa tal-Perit kienet li l-fdalijiet tiegħu wara mewtu ikunu taħt l-arblu bil-bandira ta' Malta. Konna niġu spissa u Lori Sant jifieri u titla, u meta rajt l-imbirka ta' kamra żgħira u għatlu x'qed nagħmlu hemmhekk kien qalli mbagħad darba ngħidlek. U għatlu llum, għatlu għadna samma wara ftit. Għalli ismu għalli dika għalli bejnietna għalli għax Mintoff waħħal f'rasu għalli meta jmut irid jindefen hemmhekk taħt l-għolja tal-Ħelsien eżatt. Angelo fissrilna li għalkemm huma bosta dawk li jsejħu din l-għolja bħala l-monument, din ma kienx xi ħaġa li l-Perit kien jieħu gost jisma'. Mintoff dejjem sejħilha hekk l-għolja tal-Ħelsien, min kien jisma' jgħidlu monument jaħtfu kien. Meta mistoqsi għalfejn din ix-xewqa qatt ma materializzat, għallilna li Mintoff ma setax jindefen hemm minħabba numru ta' ċirkostanzi. Mintoff meta miet ma setax jindefenaw. Minħabba leġiżlazzjoni li ma tistax titfhem persuni barra minn ċimetiru miftuħ. Infatti anke tfin fil-kanniri ta' sport waqaf kollu dak jiġri. Però llum nifhem illi ir-remains tiegħu jistgħu jiġu trasportati hawnhekk u x-xewqa tiegħu tiġi maqtuha. Jekk il-familja tiegħu dejjem jaċċettaw li jsir da. U fid-dawl ta' dan l-anniversarju importanti, xtaqna li bħala persuna li jgħix fi żminijiet tal-Perit jgħidilna għalfejn dejjem baqa' nfakkar bħala missier Malta. L-idea tiegħu li Malta tiġi ħielsa mill-potenzi barranin kienet xi ħaġa fih f'demmu biex nitkellem hekk. U għalhekk ngħid jien u bħalma jgħidu ħafna nies jiġifieri illi Mintoff huwa missier Malta ħielsa.